Wasal iż-żmien li min qed imexxi ma jibqax jagħti każ iktar il-kritika bla bażi li qed issir u jkompli jaħdem fuq it-toroq Maltin. Kien b'dan id-diskors li l-editur tal-ġurnal Malta Independent beda l-editorjal tiegħu li kritika id-diskors tal-Viċi Kap Nazzjonalista David Agius li fil-Parlament prova jitfadel l-ikraħ fuq is-Central Link Project, proġett b'investiment ta' 55 miljun euro li għandu jindirizza l-problema tat-traffiku fiċ-ċentru ta' Malta. Bi kliem ibes l-editorjal jgħid li Agius ipprova jirrappreżenta lill-kostitwenti tiegħu iżda falla bil-kbir. Dan għax fi kliem l-editur minflok jgħin biex il-proġett isir qed jippolitiċizza proġett bżonjus għal kostitwenti tal-istess deputat. L-editorjal isemmi għadd ta' proġetti li kienu ppjanati minn amministrazzjonijiet nazzjonalisti iżda li fi kliemu minħabba t-telqa li kien hawn fil-pajjiż baqgħu fuq l-iskaffa. L-editur jistaqsi kif jista' jkun li min kien parti minn gvern nazzjonalista li falla fl-infrastruttura jikkritika proġetti li qed isiru issa minflok bosta snin ilu. Il-kritika tal-Independent issegwi dik tal-eks kunsillier tal-Partit Nazzjonalista f'Ħattart Herbert Messina Ferrante. Huwa qal li dan il-proġett se jkun ta' nifs ġdid u li permezz tiegħu se jissolvew bosta problemi fosthom ta' tniġġis tal-arja. Sostna li Agius qed jinsulenta lir-residenti billi b'mod qawwi qed jopponi proġett li għandu interess nazzjonali.